Disgħin fil-mija ta' dawk eliġibbli għall-vaċċin f'pajjiżna huma mlaqqma kompletament, ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne f'konferenza tal-aħbarijiet. Fil-fatt il-Ministru Chris Fearne spjega kif bħalissa madwar id-dinja il-pandemija tinsab fl-għar tagħha minħabba l-varjant tad-Delta. Madankollu saħaq li dan mhux il-każ f'pajjiżna hekk kif kellna programm ta' tilqim b'saħħtu ħafna. Huwa fil-fatt ħabbar kif pajjiżna sa issa nataw ma' 792,000 doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru spjega wkoll is-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll hekk kif anke jiġdu n-numri ta' każijiet fl-isptar Mater Dei. Dawk il-każijiet li huma kritiċi fl-isptarijiet tagħna 89% minnhom huma persuni li mhumiex imlaqmin. Jiġifieri t-tilqima għalkemm prevenix kompletament li wieħed ikollu l-COVID imma tagħti protezzjoni qawwija kontra mart u komplikazzjonijiet severi. Id-Deputat Prim Ministru fakkar fl-importanza li kull minu eliġibbli jieħu t-tilqima joħodha. Dan hekk kif 90% tal-każijiet kritiċi ta' COVID-19 li l-awtoritajiet tas-saħħa ħabtu ċom magħhom riċentament kienu persuni li ma ħadux it-tilqima. Waqt l-indiriss tiegħu Chris Fearne sostna wkoll is-suċċess tal-kliniċi mobli hekk kif fihom tlaqmu ma' 60,000 ruħ, sa issa tniżlu wkoll 320,000 ċertifikat tal-vaċċin f'pajjiżna. Il-Ministru għas-Saħħa spjega wkoll kif mit 13 ta' Settembru kif pjanat se tkun qed tingħata d-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19 lill-persuni vulnerabbli fosthom anzjani fid-djar tal-anzjani. Hawnhekk il-Ministru Fearne spjega li f'dan l-istadju min ikollu jieħu t-tielet tilqima ma joħodix xorta se jkun jista' jniżel iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Intant id-Deputat Prim Ministru spjega kif pajjiżna se jkomplu jitnaqsu l-miżuri ta' mitigazzjoni kif pjanat fosthom fl-attivitajiet kbar. Fil-fatt mis-sitta ta' Settembru se jkunu jistgħu jibdew isiru l-attivitajiet għal nies bil-wifqa u fihom jista' jkun hemm sa massimu ta' 100 persuna bil-wifqa. Nħabbar illum anke wara li kellna diskussjonijiet tajbin ħafna mal-Malta Entertainment Industry Association illi mis-sitta ta' Settembru ħankunu qegħdin nintroduċu b'mod limitat u bil-protokolls għal min ħajt tilqima stand-up events, standing events għal mhux aktar minn mitruħ. Id-dettalji ta' kif jistgħu jsiru dawn l-avvenimenti u kif ukoll tal-roadmap li għandna miftehem mal-MIA jekk l-affarijiet kollha jibqgħu taħt kontroll għall-ġimgħa ta' Settembru u Ottubru nkunu nistgħu nħabbruh fil-ġranet illi ġejjin.